Il-Police Officers Union tħoss li l-mod kif se titħallas is-sara tal-Pulizija huwa ġustu kif suppost. Dan intqal mill-Viċi President tal-Union li tagħmel parti mill-General Workers Union waqt intervista fuq il-programm Newspoint imxandar fuq l-istazzjonijiet One il-ħamis. F'din l-intervista, il-Viċi President Steve Spiteri ikkonferma dak li ġie żvelat fil-medja ftit tal-jiem qabel dak li kien isir fil-snin passati. U għannota kif qabel il-Pulizija kienu jkunu mċaħda minn dak dovut lilhom fi ħlas ta' sara li jkunu ħadmu minħabba diversi attivitajiet li jkunu jirrikjedu preżenza akbar tal-Pulizija. Rigward il-payment, fi żmien meta kien ikun hemm xi elezzjoni, l-espressjoni kienet taħdimhom u meta tħallas imbagħad naraw. Ġieli għaddew 6 xhur, għaddew 7 xhur biex inħallsu, dik kienet il-verità. Hawnhekk kien qed jirreferi għal dak li kien isir fi żmien amministrazzjonijiet nazzjonalisti, meta saħansitra kien hemm episodji fejn il-Pulizija ġew imġela jaqtaw qalbhom dwar ħlasijiet marbuta ma' sara. Din is-sena kienet ikkaratterizzata minn elezzjoni ġenerali u l-miġġa tal-Papa Franġisku f'pajjiżna ftit tal-jiem wara li t-tnejn irrikjedew infurzar b'saħħtu u sigurtà aktar mis-soltu mal-pajjiż. Barra minn hekk, bl-avvenimenti li seħħew fl-aħħar xhur, uffiċjali tal-Pulizija ddaħlu f'extra duties mhux biss postijiet marbuta mal-elezzjoni jew maż-żjara tal-Papa, imma anke fost oħrajn fil-Ground Nazzjonali ta' Taqali waqt il-logħob tal-futbol. F'każijiet hekk il-post ikun talab is-servizz tal-uffiċjali ħallashom, imma qabel il-Pulizija kienu jitħallsu biss wara li l-korp ikun daħħal il-flus mingħand terzi li lilhom ikun ġie provdut is-servizz. Intant Spiteri żied jgħid li aktar tard imbagħad kien hemm sistema fejn wieħed ikun jaf meta jkun se jitħallas. Iżda llum il-ġurnata il-pagamenti joħorġu kif suppost u b'sistema apposta kif jispjega l-Viċi President tal-Union. Illum terġa' ġejna aħjar. Illum kull wara xarejn mhux l-overtime tal-affarijiet kbar bħal elezzjoni u l-miġġa tal-Papa, anki in ġenerali, ġifieri anki supplementary normali, overtime u extra, għandek sistema li inti tħallas kull xarej. Illi inti l-korp qed jibgħatek fuq ix-xogħol għalkemm huwa fuq mod żejjed ekstra u qed iħallsek il-korp. Imbagħad il-korp jiġbed il-flus mingħand l-individwu.